post fuq Facebook li għamilt tal-ġenet ilu kont stqarrejt li x-xewqa li tagħmel dil-ġirja prinċipalment kienet li tgħin karitattiva. Iva. Taħseb li fi żmien li ġej tkun f'pożizzjoni hekk li taqtaħħa x-xewqa? Fem, jiena din minn dejjem kienet target tiegħi li niġri run twila, ġifieri iktar minn 42 kilometers jgħidula ultra marathon. Issa jiena meta sirt naf bil-każ tan-nepotija qed mill-ewwel lilhom u qaluli thank you li tiġbor il-fondi għalija, però ma neskludix li nagħmel fundraising għal local charity. Meta tkun l-isptar pereżempju anke xi ħaġa żgħira tirrealizza kemm aħna lucky u kemm ma napprezzawx affarijiet sempliċi li anke qiegħda bil-qiegħda hawnhekk fuq dal-bank, ħafna nies huma bedridden, jieħdu mediċina kuljum, kemm ġieli ngergru fuq affarijiet li huma żgħar meta tara inti l-mart li joħodlok ħajtek u tispiċċa ħafna drabi tibbaża ħajtek fuq visits l-isptar, mediċini, kura. Issa l-ħajja hekk vera tkun diffiċli u li mbagħad meta tkun b'saħħtek tibda tapprezza iktar.